Mit-tnejn 17 ta' April tibda waħda mill-iktar ġimgħat impenjattivi għall Partit Laburista kif jitlaqqa wieħed mill-iktar organi importanti tal-partit, il-Konferenza Ġenerali. Ninsab fis-sala fejn tul il-ġimgħa mijiet ta' delegati u nies mis-soċjetà ċivili huma mistiedna illi jattendu, isemgħu leħinhom u bekk ikunu parteċipi fil-futur tal-Partit Laburista. Fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista dejn l-aħħar preparamenti biex titlaq għal konferenza ġenerali li din is-sena se ddur madwar it-tema Malta il-qudiem għal iktar suċċess. Iltqajna ma' Segretarju Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lidja Bela li fissritilna kif it-tema hija riflessjoni tal-grinta fih dan il-partit li jkompli jġib il-bidliet f'dan il-pajjiż. Fil-waqt li nħarsu lura lejn is-suċċess li għamilna lejn l-avvanz ekonomiku li jagħmel dan il-pajjiż ma nistgħux ma nħarsux il-qudiem u nindirizzaw l-isfidi l-ġodda illi inħolqu f'pajjiżna b'konsegwenza tas-suċċessi li għamilna fosthom is-suq tal-kera. U allura ħassejna illi iva għandna nirqtu din it-tema soċjali partikolari u użajna wkoll ġurnata ta' nhar l-erba' biex propju niddiskutu din it-tema f'konferenza nazzjonali. F'din il-konferenza mistennija jkunu approvati wkoll bidliet fl-istatut. Se nibdew nhar it-tnejn se jkollna l-ewwel workshop, il-workshop li se jippreżenta fih il-finanzi tal-partit bħalma konna qegħdin nagħmlu fis-snin preċedenti, ġifieri mhux l-ewwel darba illi se nkunu qegħdin nippreżentaw il-finanzi tal-partit u wkoll f'dak il-workshop se nkunu qegħdin nippreżentaw l-emendi li se jiġu introdotti fl-istatut tal-partit. Emendi illi ġejjin b'riżultat tal-liġi tal-finanzjament tal-partit u wkoll emendi li ħassejna bħala membri illi għandna nintroduċu fl-istatut tagħna. Fid-dawn li din il-konferenza ġejja fi żmien fejn il-Partit Laburista jrid jibda jaħseb biex jħejji l-manifest elettorali li jmiss qabel saħqet magħna illi din se tkun opportunità biex id-delegati jagħtu s-sem tagħhom. Partit Laburista apparti il-konferenza ġenerali tal-ġimgħa d-dieħla diġà qed jiltaqa' mas-soċjetà ċivili biex jara jieħu feedback minn għandhom dwar is-suċċessi li jagħmel dan il-gvern, dwar il-proposti li ġew implementati matul gvern Laburista u wkoll insaqsuhom xi jħossu li huma l-prijoritajiet ta' pajjiżna. U allura apparti il-kontribut mis-soċjetà ċivili, issa għandna bżonn ukoll il-kontribut tad-delegati biex huma wkoll isemmaw leħenhom ħalli dak li qegħdin jgħidu jiġi mbagħad inserit fil-manifest elettorali u nippreżentaw lill-poplu qabel l-elezzjoni ġenerali li jmiss.